Id-dinja l-poddata numru 599 fis-sensiela ta' Mużika Mod Ieħor fl-imkien miegħi Toni Sant. Fil-poddata tal-lum se nisimgħu minn Ches Gallia, kapitlu 13, sempliċement ta' triq u Ġenis Di Battista. U biex nibdew illum The Riffs. Age of Instant Karma minn The Riffs laqana għal poddatora fis-sensiela ta' Mużika Mod Ieħor fl-imkien miegħi Toni Sant, mhux tal-li hija numru 599 illum imma din tar-Riffs tfakkarna li anka qegħdin ngħixu fi żminijiet strambi tassew. Oriġinarjament meħuda mill-album tagħhom li ħareġ madwar 5 snin ilu, però hawnhekk tajjeb ngħidu li d-dettalji bħal dejjem għal din il-poddata sibuhom permezz tal-website personali tiegħi li sibuha fuq ToniSant.com. Hemmhekk sibu wkoll il-poddati l-oħra kollha li għandna li missija numru 600. U rrid nara daqsxejn x'sa jiġri u ma jiġrix, insomma jaf ma jiġri xejn, ma jaf jiġri ħafna wkoll u allura komplu segwu ħalli naraw x'sa jiġri. Smajnija wkoll aktar kmieni din is-sena b'silta oħra qed nirreferi għal kantanta Maltija Ches Gallia. Hawnhekk tirritorna b'silta ġdida oħra minn għandha. Din hija Siciljana. You got me looking your way. You know I'm curious to say. Wanna get my
One kiss, one touch, and one taste. Color me with your face. I dream about it. Your soft lips all over my face. See, I just can't wait. Don't wanna talk about it, act upon it. 'Cause you don't make love right in my face. You don't do me in the same way. Cecilia, you go be my Bridget Bedside. Hold me close tonight. Cecilia, don't have to break into your eyes. Just be the one you like. Cecilia, you go be my Bridget Bedside. Hold me close tonight. Cecilia, don't have to break into your eyes. Just be the one you like. Ceciliana McMella minant Chess Gallia. U permezz ta' dik il-website li semmejtilkom l-ewwel jiġifieri ToniSant.com tamlu kuntatt miegħi jekk tridu, nieħu pjaċir nisma' minn għandkom, però sibuni wkoll permezz tal-Facebook, it-Twitter, l-Instagram u mod partikolari l-YouTube fejn hemmhekk tistgħu tagħmlu subscribe u tkunu anke notifikati b'kull edizzjoni ġdida ta' Mużika Mod Ieħor illi toħroġ. Isibuni b'dawn id-diversi modi kollha imma il-modi preferiti għaj jibqa' dejjem permezz ta' ToniSant.com. U naddu għal żewġ siltiet mix-xena tal-mużika hip hop bil-Malti huma differenti ferm minn xulxin mingħand gruppi li għadhom ituna materjal ġdid. B'mod prolifiku sew nibdew bil-kapitlu 13, il-ġdida tagħhom jisimha Memorji. Niftakar l-ewwel darba li kellimtek kont wisq eċitat, impressjonat dak illi rajt qudiemi Anġlu inkarnat ċarek kulur il-qam ħajnejk jikkorrispondu semaħ l-emozzjoni ġrid bija mingħajr ma nafu bdiet timbena din ir-relazzjoni ta' bejnietna tnejn naħseb fik kull sekonda li tiskorri naf li qed ngħix biss għalik imma nibża wisq li jasal żmien fejn int ma tarafix u probabbilment akkużani għall-persuna li minix naf li nisbalja qatt ma xtaqt inkun perfett bis moħħi żammejt ħaġa waħda jien u int maħniex l-istess għax l-ewwel darba li ġilietna nfexxel teqleb is-suġġett provajt inkellmek b'kelma kollha ma tismax ma jaqbillekx dispjaċini li ġejt fissat li ma rridx nisma' mhux għax ma nħobbokx jekk tixtieq titlaq mhux ħanżommok dan u postok ħaf li nħobbok għalxejn nibqa' noħlom dajtek kollox m'għandi xejn xi nrodlok li fl-aħħar bewsa qabel titlaqa' ndommok. Kont wedni li ħatibqa' tħobbni fil-verità llum m'għadekx iżommni m'għadniex inkunu waħedna flimkien għal domnok insejt jien minn jien għamilt minn kollox biex forsi jinsalva dir-relazzjoni li minn qalba mġarta ma nistax inkompli nimmutta jien saru biss memorji għamlet ngħid li din id-dar m'għadix l-istess il-memorji bdew jitqalu meta ħsibt fuq is-suġġett l-ebda kliem mhu se jsabbar din qalb imwassla fix-xifer għamilt kollox għalik sa saħansitra ninbidel meta kont tifel naf li ħlift miegħi innifsi li xejn ma jidħol bejn moħħi u qalbi imma kollu għal xejn għax meta tilma dik il-mara li tixtieq titlef għajnejk ir-raġuni l-emozzjoni tkun tixtieq li qiegħda ħdejk sakemm nistalim xulxin u mbagħad kollox jinbidel dak li kien jgħidlek qalbi illum qed jgħid li jinżibel dak li kont tgħidlu bubu illum qed tgħid li hu tifel ħadni ma nafx personalment li ma parti mhux tifhem jekk ma taqblux tippruvawx issewwu dik tippretendi ħadd li tiżra xewk u jinbet wart għalik m'għandekx ħafna ħin għalhekk m'għandekx taħlieħ u tħalli l-ħadd tibella ħilkom li kollox jitranġa wara żwieġ. Kont wedni li ħatibqa' tħobbni fil-verità llum m'għadekx iżommni m'għadniex inkunu waħedna flimkien għal domnok insejt jien minn jien għamilt minn kollox biex forsi jinsalva dir-relazzjoni li minn qalba mġarta ma nistax inkompli nimmutta jien saru biss memorji jien.
mek mela minant il-kapitlu 13 u qabel nisimaw s-silta l-oħra li għanna f'dan il-ġeneru tal-hip hop bil-Malti, tejb li fakkarku fil-rabta li għanna mal-M3P, il-Malta Music Memory Project minant il-Multimedia Memory Preservation fu m3p.com.mt u għammek propju fejn nżommu d-dettalji ta' dak li għaddeja volja nsemmilkom ToniSant.com. Jekk segwu din is-sensiela ta' poddati b'mod regolari tafu li l-M3P, m3p.com.mt huwa l-qofol ta' kollox veru propju. Jirritornaw sempliċiment ta' triq, din id-darba is-silta tagħhom jisimha Divina. Sbeħa Divina Rema biħdejja zingara divina ta' qalbi jintreġina jien fil-budla lira Aziza zingara ta' qalbi jintreġina Sbeħa divina Irrid xfuf kem tit il-bejt issaqsil li xirrit taf li nieħu kafè immarrid bistieq fuq plata bil-qiegħda impejjeb nonfuħu nieda nittanta xortija mal-lellux Divina ta' qalbi entreġejna Aziza zingara jien fil-but bla lira Rema biħdejja zingara divina ta' qalbi entreġejna jien fil-but bla lira Aziza zingara ta' qalbi entreġejna Sbeħa divina irrid xfuf kemm tit il-bejt issaqsil li xirrit taf li nieħu kafè immarrid bistieq Divina mek mela minanti sempliċiment ta' triq. U din tqarribna lejn tmiem il-podda ta' ma fadalli ċans il ndoqilkom silta oħra minant kantanta li issa nistgħu ngħidu li mstabbilit ruħha sew fix-xena tal-mużika pop lokali f'Malta bħala kantanta li tkanta kanzunetti ġodda bil-Malti. Ma jistax jonqos allura li x-ġdida tagħha hija propju waħda minn dawn il-kanzunetti bil-Malti Ġenis da Battista hawnhekk u sajjetta fil-binazzi. Xin inqum fil-ħodu min għalija Lillum ġurnata oħra bħall-oħrajn Xrift inħares ftit mill-gallerija Mal-tempata risqa f'ħakkatajn Napprezzaw u ta' kull-jum għax ta' malajr irrifnu jqum il-biri fur jtiru tjur li jem fil-qalb nosgur sa
U mis-sajjetta fil-bnazzi ta' Ġenis da Battista ħna ġena f'tmim tal-poddata tal-lum ukoll fis-sensiela ta' Mużika Mod Ieħor fl-imkien miegħi Toni Sant. Sakemm niġru ta' darb'oħra, fakkarkom bħal dejjem li d-dettalji u l-kuntatt huma permezz ta' ToniSant.com u ssib tagħkom fuskom u sa' niltaqgħu dakinhar jiena minn qalbi nawguralkom is-saħħa.